Illum fekstra niltaqgħu mal-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Simon Buzuttil. Nid-diskutu tista' tgħid mhux bis il-kampanja, imma kif ukoll il-proposti u kif ukoll il-kontroversi. Ibqgħu magħna wara sigla. fadal tista tejt 16 il-ġurnata jek il-matematika tajba biex il-poplu malti għawċi jazel biex ovjament jivvota. Jivvota biex ovjament għara t-tileta ġunju pajizna ikollu jow partijt jow jihor fil-gvern. Maħna fil-studio il-kap tal-oppozizjoni, dr. Sajm Vuzutin, nirgħazzjak, nafli li għandek impenji muxħazin, impenji muxħazin, il-lum se nid-provaw nid-dedekaw, kem jistakun na f-farijiet. Ovfjament, zgorsu nħal Barra ma niprofaw, jenna mux soft landing, ma nasib l-għol mistuqsija, nasib li xieq tamil, nafu li dinija snap election, nafu l-xieħaġa li aħna l ġurnalisti bit 24x7 imdorin, v-għotip ta' f-farijiet. Mistuqsija sempliċi. Inti konti xomma l elezzjoni ġeja, inti konti taħseb li sessi relezzjoni fit tilli zaġunju? Kont jgħat inxomma u kont għat niprepara ruħi biex tiġi meta tiġi nkunu l-esti Però Pero le, għanki jiena sorpris illi jsejħet daqstant malajr. Ovvjament, nifem il l-Prim-Ministru issejħaħa metta l-aktar jaqbel lilu. U għallura, Iba, jiena kont sorpris, pero fortunatament kont preparat għalija. Mwata me l li ovvjament juri li bradu xi Mux xaħġa sorprendenti kompletament, kiena trukussjoni li liftit li wara li, li sejħet l-elezzjoni, n-tomħreċtu bi slogan. ċertament, u għan possibli, jow possibli ma, ma sens. ta' sens. Li ta' għazel slogan ferbo xin sija. U għazel tu, ċoħe, slogan jinn għazel l-Malta. Eh, slogan eh, li t-istat fisser ħafna u t-istat ma t fisser xejn fiftit klim kiju kellek taħti tifsira li għaldi l-dibta slogan. Xin il-tifsira li taħti? L-slogan huwa slogan li jinen hos li uwa qawi hafna, uwa powerful hafna, uwa slogan li aħna għazilni, xme ta saqsejna internament li nna nfusna, xqed u what is at stake għalli x għadim din il-situazzjoni. U li t tadik ta' il-mistoqsija i, il-li dak li jem fin nofs u il-futur ta' pajizna. Iġi fi fitli tata jenju, na, ta' ta' ġunju kif narawahna ser n l-istoria ta' pajizna. Narawa bħala deċizjoni gbira ħafna u deċizjoni ilin minn sempliċi qasla bejn zewċ partijti gbar. Deċizjoni ب... aktar dwar il-futur ta' pajizna u għallura il-futur ta'na u tal-familja ta'na. Muxedni li għem similitudni għal-slogan ta' għabel tal-Partit Laburista fil-2013, imma għem repetizjoni, zċkejkna, fuq l-enfisi ta' Malta. fil wqat li l-għuħel slogan fil-2013 tal-Partit Laburista kien Malta ta' għana u koll, jentom u koll slogan ta' Malta, jett tużaw Malta pala ċentru, pala l-messagġ jista jkun li f'dal rigward għet nkunu jissa pala politiċi għet nitkellem, mux pala partizanista. għet nkunu superficiali li fl-axra minn l n-nis li jinteressom muwa lejxin taħħom, il-kualitet tal-ħajja taħħom, u ħafna drabi laqas jinteressu il-pajis mod egoistiku. Le, jina nemmen li kull min jara lajta taħna jien nazel Malta, jħoss il-feeling illi t-t-konnekti jaħma dik l'ajta. Jiġifieri jien nazel Malta mhijiex għajta ta' Simon Buzuttil, hija għajta tan nies. U l-mewġa li jiena ħassejt hija inkredibbli. Diffiċli nispjegalek x'mewġa jiena ħassejt minn meta il-Prim Ministru sejjaħ l-elezzjoni, mewġa ta' nies li qed jidentifikaw ruhom u mhux hekk biss jidentifikaw ruhom ma' din l ajta jien nazel Malta. Imma, u dan l-iktar punt importanti għalija, n-nis li juma kolla responsabli għal dak li għati Dik li n jħossu li juma għandhom responsabilta għax let's face it, din kbira u jimmin dejem għamil taċara kemmi għattela it-triq tijaj imma ejja n-naqdu fl-imkien. U jek n-naqdu fl-imkien ma n-ġu għattempo il-pista l-mistoqsijiet imma nitkellem fuq xaħġa mhux leġġer, mhux seħla leġġer, emma l-importanza. Kull ħadd, kull politiku iħobb jagħti importanza l dak li ngħidulu bl inglis il-better half. Kristina ketu X'importanza tagħti lilek pala pala f f'termini ta' politika. I personalment, x'ittik hija e għasabġen persona li t-sigrifika l-ħinkollu taħħħa, t-ġbidlek u d meta me ta' tamel xie zbal, jow teċi wahda goffa, jow da, jow nkella ħinkollu kemm kemmin tajjeb, kemmin brafu, xini relazzjoni fuq buda level l grazzi ta' r-ritrat sabieħi li jaziltu taħħa. Dak-ritrat juri l-Kristina, mux bismen barra, imma juri l-Kristina minn ġewa. Kristina mhux biss bidlit li ħajti imma tatni kuraġġ kbir u support kbir illi nagħmel dak illi qed nagħmel. Ġifieri hija ħaġa inkredibbli li inti tagħmel dak li jien għaddej minnu imma tħossok li m'intix qiegħed qiegħed waħd. Ma tiġbitlekx bidnek li meta waħda li forsi tkun żgar rajt jew tkun eseġerajt fiha? Il-ħin kollu. Jien għandi din il-ħaġa sever, illi dejjem niftaħ d għal-min jaddi li kummenti fejn ma jaqbilx mijaħi. U jamill li kritika, ovjament, konstruttiva, għax x l-ġit biex nimprovja. U Kristina jaddi kittib ta' persona u għanda il-fema għanki politika taħħa. U għallura dikija xaħġa il-ljena naprezza immens. Hannuri ċart, ovjament, mot forsi... Partiġjan f-sens partijan mux politiku, partijan, partijan f-sens uh, ta ġurnal, bazaħt fuq il um, bazat fuq is sondagġi tal-Molta tal Today. U għonek kħetna naraw mill 15, ta, ta' 15 ma' maġġibċ ma, minn ta' minn marzu 2013, 2015 sa ovvjament sa letteralment il-ġumma il-ġumma l-oħra il-ġumma l-oħra meta sar l-aħħar u ta' fuq ma' il-VL u ovvjament ovvjament anna anna ta' fuq anna 40 punt Partit Laburista 37 Partit Nazzjonalista Zvolta fejn min, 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 min percentage bas, bas ta' bħajtijela, kien hemm daqxej nżul, imbagħad terġaj tlajt, u llum id-distak bejn iż-żewġ partiti wa ta' kważi 4%

ġematejn fejn il-temperatura jgħolja, għolja, bis pieċir ta' ġurnalisti rapportaw, jem tensjoni kbira, sfortunatamente jem mukol argumenti ħafna drabi fuq level ta' social media li hija kera ħafna bej naħat, tensjoni bej familji, etc., Ima rejal realtà hija min jirbaħ jirbaħ, min jitlef jitlef. Inti kif ħarżi daw ġematejn f ta' appoċ popolari. Taħseb li zeteħleb dil muntanja jow dil-differenza? So, Għara ħanaj lik, l-għonet kiku jien kelli nistriħ fuq s-serveys, kiku ili li tlaqt min dak li għet għamil, għaliex xie s-serveys bidew 36,000 minn taħt. Meta tħalt għalli għadin il-bitċa xoll, jien ma nistriħ fuq s-36,000, għax kiku ma tħalċ. Kiku tajt għalbi għabil ma tħalt. Ima tħalt għalli għax għad Unniprofa nibni xaħġa ġdida, differenti, tibni fuq it tajjeb li ju gbir tal-Partit Nazjonista imma turi li vera talmet mill żbalji li għamilna, żbalji għamilna u koll. nibni, imma nibni u koll b'dak li jinnemmen fih. U mill-bidonet, għax kont ċert u konvint minn dak li di dejjem kelli il-feeling li nista nasal. Bix nkunat l kollox, meta tħalta li il biċċa xol tant bdejt minn wara il-li kontet naħseb il-li dini ja proġett ta' 10 snin, ġifiri ġożif muskat jirġajir bħah maġoran kbira wara l-għuħel 5 snin, kiku kollox mar tajjib, ekonomija li d-dġakina. Ġifiri, s-tijettejt, marġun waqfek, għuħen t-tijettejt, li kontet t-tispera li naqas id distak u bat-tibqa d-dej, t-bqa miħi. Ġifiri, kontet nkun, realistikum jgħajn nifsi, ġifiri, tant kien ovvju il-distak il-li għatmala jnħan itħol fħajti għal proġett ta' 10 snin biex naslu, ta' skemmem x-tibni biex 36.000 telebom. Pero l-mod kif jizviluppaw la' farid, dejt iżjed insaxħax ir-rida tijaj, id-determinazzjoni tijaj ma' fuq kollox, il-feeling tiegħi li nista' nasal. U li nista' nasal, wara ħames snin bis, issa ġit erba, terġa, u xorta nemmen li nista' nasal, għalli uwa feeling li tħos minn ġewa, L-li dak li għattamelint uwa l-verita. Dal feeling naħseb li qed jinħas minn nies Fuq dan il-dan nitlob reġija terġa' turini ċart fuq dan ċart juri li fl-aħħar ġimagħtejn l-indeċiżi niżlu drastikament għal 12 fil Dawk li ma rispondux naqqas ukoll drastikament għal 10 U il-partiti izzar, dawk li ma etni t-kellem dawk li. Iġifiri għandek 12 u 10. 12 u 10. 22%. Dawk se jiddeċidu l-elezzjoni. Dannu għu għassimi ħafna għal-sondagġi li s-sidu l-elezzjoni. Biex nkunu, fer, fl-elezzjoni li għaddit fl-2013, il-numru ta' indiċiżi. U li ma' rispondux kien ftit iktaroli u għadna ġimatejn il-bot. Ema jien biex u koll, il-tel-spettatori jikunu jafu biex kem stak u f'da d-diskussjoni. Jiex taqt, nitkellem fuq zowċa affarijiet: Il-proposti ħanħallijom għattini parti, jow għattini u t-telet parti, u xtaqt nibda mill-għol bil-kontroversi. Inti l-birax, sejjaħt konferenza stampa, il konferenza stampa fej sejjaħt l-istampa, għal bazigament s U inti li inti għandek dokumenti li juru e, trasferiment tra ta' fondi ta' madwar 500 musse nitlu fid-dettall tal-. U inti dan huwa każ klassiku b'każ ċar e, ta', -ta, -ta money laundering, ħasil tal-flus biex, biex jinftemu muħasil. U kont il-Maġistrat. U fatti titqabbel maġiet ma dal-programm. Inti mort il-magistrat u jen għandi, ovvjament, mistoqsija li rritnamelle kwa għu għada. Għadha għal-fej jazilt l-larum buġeja u mux il-Nataxa għal-mal-moment nsejtu l-kunjom ta' tal-għal-ġebaras. Għal-ġebaras, grazzi tal-u fakkartni. Għal-ġebaras. Għal-fej mort fuq erum buġeja, maż erum buġeja li se jgħameluwa, se jgħtawal il-rapport tijaw li qed fuq il l l'legazione tal-Igran ġewwa iktar tard. U aktarx se jagħti xi digrit biex jgħdiha li jew xi maġistrati oħra jew maġistrat ieħor jew kellha in-nataxa Galeax e verras ġrid U t-tieni mistoqsija ħa' minilek f'daq biex kemm is ikun inħatsu. It-tieni hija iż żewġ esponenti Adrian Hilman u Kembri, Cambry iddikjaraw li għandhom kollox in order jista' jkun li m'għandhomx xin order U zgur li le. Żgur li le. Li minn da kollu. Huwa propizju huwa li inti tiddikjara għal xi ħadd ħati mingħajr madda mill-proċess li tgħid li jien naħseb li huma ħatja hija mod li tgħid li huma ħatja żgur hija mod ieħor daw mistuqsijiet. mistoqsij. Dik il ta' tara kum iġħatja jew le, imma jek jien għandi provi jmur nressaqhom. Sejvier, qabel nidħol fid-dettal għal mistoqsijiet tiegħek, nixtieq impoġġik f'liema sitwazzjoni qegħdin. Aħna qegħdin f'sitwazzjoni li qatt ma rajna f'pajjiżna. Il-gravità tagħha bilkemm nista' nuża insib kliem biex niddiskrivih. Meta inti għandek it-tlieta minn nies li qed imexxu dal-pajjiż, Joseph Muscat, Keith Cambry u Konrad Mizzi taħt sħaba ta' korruzzjoni, u dawn qed imexxuna m'hemmx fejn tasal iżjed. Ma jista' tinskemmu fuq dal-każ, issa se niġu għall-qannis l-oħra Brian Tonna u dan, imma ħu paċenzja, dan punt partikolari. Ippermettili sejfja. Mhux naħla minn il-ġewwa. Ippermettili, għaliex importanti illi nispjega l nies anki għaliex qegħdin hawn. Din hija kruċjali. Qegħdin hawn biex ikollha diskussjoni intelligenti u wkoll mhux biex. Iva, pero l-unika ċans li għandi qabel l-elezzjoni mhux hekk. Allura permetti li nieħu ftit dan ċans Din miex kustjoni illi jien il-biraħ ħriċ bċaħħaġa bħal sajjetta fil bnazzi Il-na għaddejjien l laffarijiet erba snin, erba snin ta' skandli u korruzzjoni li dardru li l-kulħat. Imma fl-ħarġimat iktar b'daw joħorġu u jinkiexfu laffarijiet xokkanti, disgustanti, illi fieħem -in involut il-Prim-Ministru Kieċ Kembri u Konrad Mitzin.

l-ewwel nett. Dak li jagħmilt jien mhux normali. Suppost investiga il-Kummissarju tal-Pulizija ilu jaf dak li kxift il mis-sena l-oħra. Suppost investiga l-Avukat Ġenerali ma’mel xejn lanqas. Suppost ħapassi Joseph Muscat, Suppost indenja ruħu jitlaq kitx kembri bidal mela min suppost qed jagħmel xogħol f'pajjiżna mhux qed jagħmlu. Jiġifieri diġà l-fatt li jiena kelli niċċaqlaq jien u nati vuċi li l poplu Malti jiena hija xi stramba. Però jien ħassejt l ma jrid jagħmilha ħan iċċaqlaq jien. U nsellem lin-nies li ġew għandi bl-informazzjoni nies ta' kuraġġ kbir li ħadu sogru kbir imma li jien tajtom kelmti illi niproteġi l identità taħħom. Mortan ta' Aron il-maġistrat Aron Buġeja jiena, u mux ant Natasha Galja Xiberras, għax il-maġistrat Galja Xiberras et taħdem fu investigazzjoni kriminali dwar kħiċ kembri dwar l-allegazzjonijiet li jiena prezentajtila illi X kembri ħa flus korruzzjoni fuq il-beħ tal-passaporti. Dik,

u jiena tajt provi illi kieċ kembri għandu zgur. U t jekk sarux tranzazzjonijiet illi jindikaw ħasil ta' flus. Okay. li tliet affarijiet. Okay. Mela, jekk dan għandu, aron buġeja, il-terms of reference miftuħa aktar minn ta' xagalja xe berraz, ovvja li jien għamur għandu no. kif għamilt l darba. Jek, għan Jekk għanna aktar minn sija fl-imkien, għanna s u kol. Mela, jek Jek il-magistrat, dal-puntu ni għaf, jek il-magistrat naturalment jidirlu li ju għandu jisejjaħ kif diġa għamel għal inkjesta investigazzjoni separata dikja xaħġa li jirit jiddeċi diju muxin. Ma jina ma nistaxi mu il-kommissarju tal-polozzija, naqblu fuq dan il komissarju tal polizija jimex meċ il-fenek ħannu li gżowx għaxin Aċin ovjament ma għandix il -well -well um, privileġ li għandhom ċerti nis, xtaqt li kelli privileġ. Ma għandi li għamil ftit riċerka u għatnu għotel. Ma għannu nitlop il-reġija biex juruni l-ewel ċart. L-ewel uh, ċart fejn, il-karti tarbit tal-karti li għandi għoddimi, l-ewel ċart fejn jina għamil daċċejta minn dak li għet nifem li għet jġri. Um, li għandu xaq tal-bjeraħ, li sammejt il-bjeraħ, fej għandu l aidin hil u il-kijċ kembri, nittlu jek tista tellali, ma jidġin Hillman ment, il-ċart ma jidġin hil u kijċ kembri. Mela, jiena mill-informazzjoni, ovvjament, aġdaħm ħafna bieċċit lawnu l-en fil-media. Għamilt, għamilt basikament, jider li l-fapril tal-2016, wara l-Panama Papers, l-FIU, F.I.U. ġivri d-dinija istituzzjoni li jja marbuta ma l-investigazzjoni dwar il-finanzi tawar il-kwinti. Manfred Galdes ħar l il-rapport preliminari. U dal-rapport preliminari wasal antil, antil, -antil polizija Med-dera, dak-izmin, dak-izmin, kienem il-kommissarju. Michael Kassar, li kif wasal għandu tant twerwer li rrizen. Ema bat ina ispiċa konsulent ta' Security Service, ma nasibx li, ma nasibx li, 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 fil-sajf ta' 2016, ma nistax d-data eżatta, kienem l-ogwe rapport dwar il-rapport preliminari minn Alfred Zammit li kien l-acting CEO tal-FIU, u bat kienem tini rapport minn Alfred Zammit fl febru 2000. Rapport fuq xiex għattaj. l-istess fuq Edwin Hilmen u Kejċ Kemmer, fuq daw l-affarijiet li inti birraħt kellem dwarom. unbat bat kienem dan il-rapport ta' novembru 2016. Jena mistoqsijati jgħja sempliċi. Wara nuri u koll, timeline tal-affariet l-ohra. Sa fej stajt ovjament n-investiga jien. Aċ ovjament dak n-investiga jien. Jena, għal-nistaqsik mistoqsija sempliċi. FIAU, FIAU, dawnu ma rapporti li għaddu għant il-Polizija skont il-liġi il-pulizija. Inti inti tafu dan li għaddew għant il-pulizija? Jena l-impressjoni tijaj, jena li daw għaddew għant il-pulizija, anka inti indikajt li għaddew għant il-pulizija. Jena inti għadda mill-li ktarafajt li semmejt il-birħa importanti jja li l pulizija maħadu xazzjoni. Ekku. Mela, imma mbatem, question mark bira, għax il-pulizija u ma rikjesti skont il-liġi li u ma ridu investigazzjoni, ma sawxi għodu fuq rapporti ridu jamlu investigazzjoni sħiħa, indipendenti. Ġifiri, u ma ma jirxivu rapport, ma bat jużaw l-investigazzjoni taħħom. Inti taf, jom ma taf xik il-polizija ħadu, investigaw u jek waslu mkien, għax ovjament ma staħi naċċerta jien. Tekiret jaralkom, komissarju tal-Polizija? l-Komissarju ma laqas fuq fejn għam Kif tridni jena għan kun naf li u li maħax passi? melek maħax passi, probablement ma' investiga xej. Jow jekk investiga, kienet investigazzjoni għatta parsi. Jieġi illum l-lum, edi jib situazzjoni għal kemmu importanti dak li għatti Mli mux biskijċ kembri hemm daw l allegazzjoni jitt ta' aktar min kaswi ta' ta' flus. Imma għandek xaħġi zjed gravi. Yeah. Li min suppost investigaħ, ma' xej. U l-istess nis, isma di, sejvjer, isma di. L-istess poluzzija,

Jien lan istamur għan Joseph Muscat, għan il prim ministru Lan istamur għan til-Kommissarju tal-Poluzzija, għax mamel xej, tiġa meta ta' jaff l-informazzjoni. Lan istamur għan til-Avokat ġenerali. Lan istamur għan til-PBS, għax maħtufu ukoll. kol. Imkien ma nistamur. U għallura, għat i t-tama ti għaj, kontent, jina għat i u darba nitkellem fuq pbs ġenerali, li ju għal istazzjon nazzjonali li ju maħtuf ukoll għadnajt għalik, għadnajt għalik, għalik, imma l-lura, f'dawn ċirkostanzi l-unika ta' għama nibqali u l-murant il-maġistrat. però għetna mela ċara, moħni ix mistriħ, il-maġistrat miskin biex jinvestiga jirit jiddependi fuq il pulizija u l pulizija għandhom interess illi ma jajnuħx. Għalix għandhom interess li ma jajnuħx. Għax diġa mamlu xej, ġifir il-maġistrat. Ifem dal-pont, Sejvier, jekk il-maġistrat jajt dak li prezentajt lu jien u vera ta' sustanza, ikun għet jajt li l-polizija li jem u ok, li kull ħat ma' mil xollu għal-sena sħiħa. U li jem konfoffa fil-polizija. Dak listat stat, ġabna, Joseph Muska. Jienet nifmek u matu l-axħar. 25 سنة, 30 سنة تا جورناليست darba دربك اللي داندي قدو من كيستي U kellim minn darba spiċajt nħares lej l-lasta u jow l-lampos kif jiedu bl-Inglis, ovvjament ma jkolli xfiduċa, ma dikja sistema. Iġvili li li etnifem li jinti għandek dubi xektu fuq. fu. Mux il-magistrat, imma il-magistrat. Mux il-magistrat. Ma il jede, jek il-magistrat għal-konklużjoni li itik raġun għal-dak li jettejtint. U min xet il jtik raġun?

tal-maġistrati u nistenna. Skont kif minn fejġi pl-informazzjoni, u dejjem. Permettili, wieġbek, permettili, mandiġ għalfejn intellak u d il orti u matnaj, għan nistenna xieħseb il-maġistrat fuq sejver nkuni li l ġudikajt minn u sejver balzan. Jien kapaxi nasal għal ġudizzju tijaj, u n-nis kapaxi jaslu u fuq ekket nitkelmu, bdak li jem. Imissu Joseph Muscat ilu l-Rizania. Imissu Kijċkembri ilu l u Uġi interrogat mil-pulluzzija, imissu Konrad oh. l istess ħaġa. Imma, da unħat l pajjiż u jgħat nisprova nispiega l-publiku għalix ta’ tlita taġunju jgħat wara l-kantoniera, għabel tmur tivvota nitolbok ta' prezza l pajis ħat fidejom u l pulizija flok jiddefendu lilek ilek jiddefendu l Il-pulluzzija Jek xi ħadd jagħmel xi ħaġa l ħares l-karozza ħażin jew alla ħares ikollu xi jgħid ma ta' maġembu, itellgħu ħiġri l-qorti. U jedduh bil-ħabs u bil-multi. Imma iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru f'żewġ każi ta' ħasil ta' flus li supposti waslu għal 18-il sena ħabs. Mela Ma jsir xejn. Ma Dik is-sitwazzjoni illi ġejna fiha. U jien qed nipprova nispjega dan lin-nies. Indi naf li fimtu dan. Jien mhux qed u mux jendu provanaġ. Tanta għan anka l l-la farri kolla. Imma għanda reazzjoni tal-reazzjoni tal-konferenza stampa tijak, tal-bjera. Il-Prim-Ministru ġi mistoqsi mill-stampa, anka minn O U kienem staqso hovjament dal-odu ġurnalisti ċertament mux fuq li għandhom xie jappoġaw il-ġuzo muskat fuq kieċ kembri għajġin hilmen turina il-klip jekk il-reġija il, il f'dan il-klib tal-li dal-ħodu stess, Joseph Muskat, kellu konferenza stampa ta' għali, u da' għetjajt, da' għun huma għaffarit l-ġraw me l-2006, daħlet l-2006 u koll, l-2006 sa' ma' nafx li ma' sena, jirrispondu għal jom u jekk jukunem li xkenda u jihu għazzjoni. Kif ti rispondi għal diskors tal-Prim? Il-Prim Ministru għal u koll, illi u jihu id-deċizjoni meta jasal il waqt U dikija l-problema fundamentali. Il-Prem-ministru, apparti dak li jatin il-birax, emkas fejn ħareċ rapport tal-Aġenzija tal-ħasil ta' flus fuq il-beħ tal-passaporti li jatkoddimu, li jat fil-publiku, u ma' melxej. Ma' melxej. Ma' melxej. Et ti-referi biex nfemu da' xej tal-speduza. Et najlek li jem iktar minn kas. Ta' bajn tonna et tejt u kieċ kemri et tejt etnajlek iktar minn wieħed: Il-Prim-Ministru ma' melxajn dan laħħar me ta' kienem tal-passaporti. Ma' xejn is-sena li jaddit meta ta' kembrin abat il-li għandu kumpanija segreta fil-Panama biex fija jpoġi miljon fil-sena. Ma' xejn. U issa għatjajt li juhu deċizjoni me ta' jasal il waqt Le, Prim-Ministru, Prim-Ministru, issa jinti u rejt li minti lest t-neħi l-kieċ kembri il-li jinta l ura kompliċi miħaw terfa r-responsabilta u t-tama ti għaj li n-nis jihdu d-deċizjoni li mux kapaċi jihdu l-Prem-Ministru. Jina me li l-Akċara. il l jien n-kun Prem-Ministru u Chief of Staff ti għaj joħroċ rapport mill-FIA li jimplikaħ fħasil ta' flus jitla il-barra on the spot. E, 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 on the spot. ej, e, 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 kunu daċċej ċari fuq laċċerti għaffarijiet. Mela, ndemmin ta' meraġijan it-lova Turini u koll ċart oħra, ċart oħra referenza għal Brian Tonna u Kieċ Kembrie, ma' abel xejn, abel xejn. Inti taf il-differenza bejn rapporti li jinstigaw mistoqsijiet u rapporti li jikonfermaw. Ġifiri mux għed niprofa, jim mux għed niprofa għallan defendi l-xaħat. Ma emra f'ma għed nistema bil-rispet kollu, għalli xie kustjoni li għanna l-lum. Ija situazzjoni ta' gravità kbira. Ma tini sekundi. Ta' gravita għbira. Tini mux għedin il-korti għaw. Tini sekundi. Għanna għedin. Ntkelmu ma' il-Prim-Ministru ma' ħax azzjoni. Jena għal-grazzja tal-ħanin għalla f'kull kas partikolari għatma milta ta' xie kanguru kort. Fħat. Uddimħat. Jien li jett nistaqsik jgħadi. Inti Inti taf li sawru saru rapporti, u dok il-rapporti jiena stess etta unjek, ktibt, li kieċ kembri u se dak bwix il-punt il-u missu mill mill panama so. mil-panama mil papers, dak bwix il-punt. Jien li jett nejtuwa, inti tara fil-fatima li jem rapporti, u batem konklużjonijiet, dik jem differenza, bwix Iva, il-rapport il-li ħareċ fuq tal-passaporti jam ċara il-li jemkas taħasil ta' flus. Iktar ċar mil xitrit. Ok. Ile, għan di minix, le, permetti li Għad sentenza wahda, iktar mil xitrit. il pulizija terġa il-lom b'dar rapport fidejom sena sħiħa. L-avukat ġenerali il-lu jaf biħu kol sena sħiħa u masaġe ġifiri għara taħseplin etnajt li ħazin li kieċ kembri biss li ju involut, e miktar minnek li ju aktar gravi il-li dawna għandom il-polizija fidejom, l-avukat ġenerali fidejom, l-istituzjoniet fidejom, okay. u daw kolla edin klikka f biex bix proteġu li u li li edin jiproteġu, u dini il-problema okay. fundamentali okay. il-li għanna f'pajizna il u li jina nemmen il jinnis Din qed jarawha kif qed nara jien u nittama kif qed tara int. Jien nara ħafna affarijiet u taf li rajt ħafna affarijiet ktibt fuqhom, dertu din inkjesti, ma ħadx ir-raġun u xorta waħda b'qajt għaddej. Imma mhux dak il-punt, għad nipprova nispjega t-telespettaturi biex jifhmu daq xejn. U bebda, bebda, dak li tpprovajt niġbor jien, niġbor jien minn dak mill-biċċiet l-hawn u l-għanni dejru fl-istampa. Nitlob ir-reġija turi ta' Brian Tonna u ta' Kitch ta' kħi Mela, jena l-informazzjoni li ġbartija li jem compliance report da' fuq il data tal-Pilatus Bank għet kenmu right? Tal-Pilatus Bank. Min Manfred Galdes. Daw u compliance report l-bank fi zbata' xtameju. Da' daftit wara il-Panama Papers. Il-Pilatus Bank jirrispondu per mezz ta' l ta' taħħom, KPMG, Kamilleri Preziosi u koll l-avokati taħħom, Ikonem mitra tal effaju In the meantime, Manfred Galles jirriżenja. Jirriżenja fawissu, fawissu tal-2016. Jikun emittra tal-FIU did darba mis-CEO tal-Alfred Zammit, e-acting CEO. U bot jikun emlaħħa rittra tal-FIU tal-Alfred fis-- fil-26 settembru 2016. Ezzattament, xġarru maġarax, jien ma nafx il-detalli kolla. Emi jien naf li daw umma, umma fatti. Issa jien li nistaqsik hija ovvjament bħala ġurnalist qed nistaqsik mhux bħala xi ħadd li qed nagħmel xi qorti. Inti taf l-eżitu tal-aħħar ittra tal faiu fil-konfront ta' Tonna u Kiċ Kembri? Ina, l faiu jidir li li hi għandha r-responsabbilta illi tara illi tagħmel xogħla u l-kummissarju mela jien. Jina ma nafdaw u l-affarijiet kollha, imma meta narom l-istaħek, narom tal-biża. Tal-biża.

għadu maħħaċ azzjoni u diki raġuni għalfejn għedin bdin il-situazzjoni diki raġuni sejbir għalix sejrin l elezzjoni sena għabel diki raġuni għalix il-lum il-mazz u fidejn il-poplu malti fidejn il-poplu malti il-raġuni diki l-lista ija ta twerwir jena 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 il-punt għalfej għamil dawn il-mistoqsijiet jasempeġi għafna billi kienem involvement tijak personali li morti prezenta dokumenti li l-Zoċ-Magistrati. Inti jazilt u nista nifem għalfi jazilt li damma ti publikonx fil stampa Ovvjament, għaxem dettali li ħarġu, ovvjament, minn sorsi li mus suppost ħarġu. Dik nifem. Emma jenniet nistaqsikija, inti tafxinu ma, għalek staqsidek, inti taf ma l-konklużjonijiet, dik il mistoqsija għej? Iva, jena li naf u il-provi li wasli għandi kien fuq il-kas. Fuk il min -ke -li ta' t-tixħim fuq il-passaporti minn kħiċ kembri illi jinkludi u ħasil ta' flus kem fuq il-kas ta' 650 elf li ju ħallas lil-Hilmen bejn l-2010-2011 u l-2014-2015 u dawn il-provi mortant il-magistrat okay. u prezentajtom li t-tweġġani jien i Li ma kellniex għalfejn ikun hemm xi ħadd ħafna li jieġi għandi bsogru kbir, briskju kbir, biex jien Meta suppost għandna l-effajju, il-pulizija, l-Ejġi, il-Prim Ministru, x'm'għandniex. U llum ġejna f'din is-sitwazzjoni fejn in-nies l-unika mod kif jaraw li tista' ssir ġustissja hija l-media indipendenti għax qed tamel biċċa xogħol kbira għall-media indipendenti. U f'dan il-kas, jiena. Jiena il mistoqsija nerġa namelek minn il-mistoqsija, taqbis fuqi i kiku etlek xie dawa balla. Mux etnaqbis fuq. Xie dawa ija di. Il-magistratura, il-deċizjoni taħħa, taħseb li se tkun serena, taħseb li, għax jina jistakun li ma jinstab xej, u jistakun li jinstab. Inti fl-axar mill-axar se t-rispetta il-deċizjoni tal-maġistratura, so fil-kasta Aron Buġeja. U so fil-kasta natasċa għal-eċe Grazzi Grazie, dami soċsijati għax dik vera tassew importanti l indirizza għara. l unet il-maġistrat Aron Buġeja diġa fuq tal-passaporti sab provi bizzejiet biex kif li prezentajt jien, ġifiri kienu tajbin kredibli bizzejiet biex għal isma din li niftħu investigazzjoni kriminali fuqa. Fuq dik bis, mux kacċieħ tal il kieċ Kembri, għara vera daw edin flimkien biex ma kacċieħx ġeja li għan. mela jien diġa il maġistrat fuq il-provi li għandu tani raġun fi sensi li għaddaw b-saxħitum illi n Issa, jien daqsek komdu b'dak li għat għoddim il-magistrat il mistoqsija tiegħek u jina le. Għalix il-moment l-maġistrati għet ikollom bżon jużaw il-polizija biex jinvestigaw sejvjer. Il-polizija u ma kompromessi għalix u ma stess flok għandhom interes li jikxfu, għandhom interes li jattu. Mandekx fiduċa fil-polizija assolutament te tejli. il-komissarju tal-polizija il-li għalija bil-gbir bil-ġurament taħatra tiegħu, imma em nis fil-polizija im ħafna u nafx etnajt biex jisimawni okay. u jkunu jafu li jimmini u nafx għat ġew ġew, sewa, jikunu jafu u jmissom jistħu fl mastat ġabu l jien jiena b'nidem, sejvjer illi nirrispetta ħafna l pulizija u nirrispetta id-disciplina tal pulizija għax pajis għandu bżon korb tal-polizija okay. onest dawn in nis dawn in nis ħamġuħ il-korb u okay, għallura i-permetti li sejbja hu pacenzja f'tidbija, bija għal din biz. U għallura l-inkwetti għaju li kemm il-Magistrat Buġija, kem il-Magistrat il Għalja xie berra, si ridu jiddependu fuq nis illi għandhom kull interess li ma jajnu għomx. Okay. Di situazzjoni... Ok, se għal-break publicitarju għal raġunijiet ekonomiċi, ekonomiċi tal-program, tal tal-pajiz konsenajt. Ehm, Ibqaw maħna għara il-reklamar. grazzi tal-li bajtu maħna. Infakkarkom l-lum id-debattitu, diskussjoni, mux debattitu, ma jemda id-debattitu, fekstra il-kaptu l pozizjoni saħi min Jina bħal mandur fuq il-temi, xtaqt, sempliciment, naf li l-kwistjoni tal-korruzzjoni ja pa konsern, infatti f-sondaċ tal-monta tu da Meta wieħed kien kienem l tlabna daw kien nis li partiċpaw fil sondaċ li nis, li ikkommentaw li kienet konsern taħħom kienet il-korruzzjoni. Unbaħt kienem il-kwistjoni dal-ekonomija. Xie motivak li t-vota kienem il-korruzzjoni, unbaħt kienem l-ekonomija, unbaħt kienem. Ma li ktara wada kienet il-korruzzjoni. Čeveri, ċertament, dinija it-tema tal-ġurnata. Kruċjani, kruċjani. Għandur, u musen sema il-klippa xana xie problemi teknika, sfortunatamente. Emma Joseph Muscat, so of his meetings, fil-press conferences, għet jisem il-kwistjoni dal-legranta. Inti fil kussjoni tal-Egrant, kont inti li tajtu, tajtu għanidu bazi il-kustjoni tal-Egrant, l-allegazzjoni li, li fil-Pilatus Bank tezisti konnessjoni mal-Egrant mal-mara ta' Joseph Muscat, Michel Muscat. Kolħat jaff ġara, il-Prem-ministru ħatar inkjesta magisteriali u fl-twara ħabbar l-elezzjoni u għet li dinja għidba, u għet jiejt jiejt liċken referenza tal-prezenza ta' ħiel tijaw, tal-mara tijaw, tal-familjari tijaw, u jirriżenja minn kull kariga politika li jikunem. U ovjament għet jistaqsi mistoqsija u sajmen pozitiv x'għam. U risposta tijak fil università fil-debate tal università kiena ċara, jimman kumpanija fil-Panama, jimman diċ għalfej nirrispondi għaldi jekk issir inkjesta u ma jkunxem ċertezza ta' dak l-intqal. Ma jkunxem jimu s-nitnur bekk t Ma ma jkunxem kif jgħajt l-Inglis, egg on your face fuq dil-kustjoni. Inti temmen li mux tijaw kumpanija kompanija Aċi ma nemmnux ta'? Inti temnu. Jena t-nistaxi għalilek. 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 Jena t nistaxi għalilek jena t nistaxi għalilek Situazzjoni fil-pajis, fejt nisimawu zawġ il-ħina. Jina pala ġurnalist, et nis-taqsilililek, et jek konklużjoni naħa wahda nafu x-iġri, imma jek ikonem ego on your face, x-iġt kun il-resposta, imuġ għandek terriżenja għax muġ n-nirepeti pal-pappagħalċet jitħattij, għolim maħmela. Għawizbek, għawizbek, jina najtalla ħaris. Jitkun dik il-konklużjoni tal maġistrat għax għan biex il maġistrat jisip bizzejet, biex t il-kumpilazzjoni għandek Ma jekk ma kollu, jinn nistaw wieġeb. Għandek whistleblower, il-blower, bnidma, bnidma fizika, li rat b'ajnija. Sewa, għandek il-gideb ta' Joseph Muscat meta ta' wieġeb l-ewel darba fuq xara bank miħaj. Min dak li għal, dak jinar stess fejn jina għadni laqqas ta' menċ ħareċ. Sewa, gideb ħames darbit u kellimur mur nitċek me l-konferenza tal-ahbarit. Fuq xil fakkarni per għal, di vera, Din informazzjoni li ħarġet il-transkript ta' Declaration of Trust, għalax per eżempju l-indirizz u għazin, u mu għazin xejn, għideb jon kalla għal di miġ vera għal. jajd lak għiddib u koll iġvi kullħat jti għajr kullħat għiddib u tilħħġa iġvi idnis għabbara inti ta prezza inti ta prezza li jem numru ta njis li mux jt jemnu lilek u numru ta njis jt jemnu lilek u jem dil realta għabbara ma ta li ta sibli kullħat jt jemn lilek kullħat jt jemn lilek kullħat jt għara sejvjer il maġistrat xolu mux li jisib ħtija finali inti ta fadin il-maġistrat ċolu biex jara jekk kemx biżejjed biex il-kas jimxi. Kif għamel fil-kwistjoni anki ta' Keith Schembri. Wan, hemm bnidma, mux karta biss. mux klim biss. emm bnidma, all right? Dil bnidma rat il-karti, għaleti, raton fis sejf kienet taħdem f-Pilatus Bank. Tu, Jistajkun, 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 ma din fil rapport li ħareġ fl independent dwar pilatus bank jatti saħħa kbira fl-aqalati 3 joseph muscat flowel difeza tieu fil aġiastes fsharabank jigħdeb ha ħames darbit il-maġistrat henn night al Ma jgħajċ li jgħem bizzejed biex il-kasim għall Għalla ħares. Għandin kvet, jiva, mux għovja jgħak il-polluzzija. Kompromessi mal-magistrat. Mux ovvja li jgħandin kvet. Skull jgħandin kvet. Imma, jgħem bizzejed. U jgħem bizzejed, mux biz biex il-magistrat jgħasala l-konklużjoni tijaw, u sejvjer. Għem bizzejed biex il primistru ilu li tela. Ilu li tela, għax tinsiex. Ġuzef Uskata għandu problema kbira ta' kredibilità. Din il-problema ġeja mill-fat li sena ilu, meta jmissu keċċa l-Kiċ Kembri u Konrad Mitzi, ma' għamel xejn. Ġuzef Muskat għandu il-problema ta' kredibilita' li għal-erba s ħalla l-korruzzjoni f'pajna. Mux t'i gberta t splodi t-isplodi, ħallija l allura fuq il-korruzzjoni, Joseph, Munat ma' għandu kredibilita' ta' xej. Un-fakkar, Sejvjer, illi fil-famuzi Panama Papers, kellek, isem Konrad Mitzi, tawħ bl-email. Isem taw, tawħ, imu bat kiena mittilet isem tal-kumpanija igrant, li tant kien importanti illi tawħ b'telefonata, b'Skype. Meta tpoġġi dan kollu fl-imkien, le jimman emmenx, il-ġosef Muskat, u meta tpoġġi dan kollu fl-imkien, jien man kif jista il-magistrat jasal għal-konklużjoni oħra ħlif illi t il-kawza. Isu bat t-mur il-orti u jiddeċedi għed niddeja li kollina għamil l-għdin misossi. Jom għedha kena għwissil blower li għal għaffariet fuq, għek nsemmi il-kas tal- Kasta Giovanna de Bono, inti stesset li dal whistleblower għat jikdeb. Iċveri mux kull whistleblower li jem fuq il-kontratti, mux kontratti għad għaddeja fil-orti. Inti jem tal-whistleblower għat Inti? u kull ħat il-ġurnal tijaj, il-rapport għat għat U imbat jista għal dak li kun li jemmu u jira il-mistoqsijati jgħadi. Jiviri aħna fil-pozizjoni tal ġurnalisti. Xnamlu? Naħdmu fuq il-fatti? Jo fuq il perċezjoniet Ejd li il-mistoqsijati Fil-qosora ġildu naddu għat-temi, importanti għafna, il-temi, il-proposti. il-risposti tijaj, il u għal mil għaj, Jek li il fil-kasta Giovanna, Int testaf illi wara li ħarġ informazzjoni fuq Giovanna u r-raġel tagħha ħa bi ta' miljun euro kontratti minant il-gvern. Din il-whistleblower barranija illi tkellmet fuq e-grant kienet taħdem Pilatus rat bajnija ma tħalset minant ħadd. Okay. għandek so, Pilatus Bank ġie investigat u min dak li sabu sabu affarijiet li jissapportjaw dak. Iġi bidi semmit, per eżempju, il-li kienem trasferiment ta' miljon euro. U għanki l-FIAU, fil-rapport taħħa, li publikat fil-independent, semmit ukoll illi il-li kienem trasferiment ta' miljon euro. Mela l-lura, dawn fil-imkien, u ma biex il-magistrat jajt fuq dal-kas jen bizzejet biex immexu. Pero nirrepeti, sejvjer, nasib il-tillet darba li sarnajda, ma importanti fil-famati għawn maħnix fil-qorti bdak li ġara imissu ilu li talaq Joseph Muscat u lama talaq xu l-appel tija juwa li l-publiku illi il-pajis minn dan situazzjoni li daħalna fija Joseph Muscat Qabel ma qabel ma ma tibda doq il-qampina l aħbarijiet nistaw nibdow fuq il temi se niprofa nkun fil-qosor u jek kun fil-qosor biex namlu kem jizda u tisa tifem li jina għandir għol u kolli namel mistoqsijiet daċxie antipatiċi. Forsi ta' pretzaftijt, illek ta' għafni jissa mux għazin. You're more than welcome. Daċxie għolam. Nen, graċja. il il-proposti, il-itnaqis fit taċxa Jina għandi l-impressjoni l-kwazi zoċ partiti għet jazbu li tilleta ġunju ġej il-miliet. Għax kulħat Jikkompeti kompeti sejnaqqas u mux sejnaqqas. Il-kritika fil-konfront ta' zdox partiti ija li, li daw mux erti għatu kass ta' kem setiswa l-pajis. Il-proposti ta' taxxa tal-parti nisalista ovjom għedħi kritika di mux kostid, għedħi sirru kol-kritika fil-konfront tal-parti laburista li mux kostid, e imma jem, b'dak li jettisugġirxu, per-eżempju la' xoħf fil mija taċxa għal-dawk li għal-għu taħt sa 20,000. il kas ta' dawk li għandhom li għuma self-employed 5,000 sa 5,000 ikollum 10%, eccetera, eccetera. Il-fat jek murtej xawdex, għal-għawdex għaniġu li t ktar taħt. U għak kalkulat li dil-proposta koll, il-proposti kolla, kompensivament, se jkun fisser li jtħul jon os 200 miljon, 200 miljon mintix għed tir-riskja unek, Minti għed tir-riskja. garanzija għandek li il-turizmu jibqa kifinu? Ix garanzija għandek li il-klima ekonomika kifini? Il-garanzija faċli li natijelek, jekk l-ekonomija sejra tajjeb, kem tmur aktar tajjeb jekk inna tfuħa, jekk inna l hmiċ u jekk inna l korruzzjoni. Infakrek, sejjer illi l-proposti t-nejn għat namlu imma il-in mil-proposti jibqa dejjem, jibqa dejjem il-punt ewlini. Il-problema il-li fil-pajis il-lum. Għalix jinn nistana millek proposti u Joseph Muskat jista jammel proposti, pero Muscat Muskat raħi ċaħmel ferba snin. sawa Għara l-wedit kollu, kolla li jammel, għax għamlinna ħafna proposti zbiħ, erba snin ilu, imma raħi froġa għamel. Sewa? Mentri jien, kullħat jaf li mxajt bis-serjeta. Issa fuq kam jiswew il-proposti tħana? L-iktarżawx proposti il li juma għawijin finanzjarjamentu ma dawn. L-isemmajtint? 1. Kull minu self-employed u kull minu negozju zar ġibri jemmek għandek eluf affettuati imma izzar għax jiena t-tirti għaju għalli l nejn li izzar innaqsu l t fuq l ewwel 50000 euro għal 10 bil-filmija biss. Din ser tiswa ftit aktar minn 80 miljon. Li stama ħafna. Imma kollana fu -ja, sejvjer. -ja. Iva. -ja, li kolla nafu pero, li kull darba, Sejvjer, i permetili, kull darba, il-li jahna naqqasna it taxxa fuq il-negozju, il-gvern dejjem daħħal aktar. Dejjem. Dinija pruvata fil-statistika. Għalix, għax metat naqqas il-taxxa, jikun emmin qabel ma jikun xieħallas il-li mela jien wertet il-ħallas 10%, l gvern jispiċa jġbor aktar mill-li fil-fat tider li sertiswiħ. One. Two. It-tini mizura għawija, semmejta jentu kol, u li jena u kol għalija nħossa vera importanti, għalli xirrit nara tassew ekonomija għannis, u ridun podġu kif jajdu bl-Inglis, our money, where our mouth is, nuru bil-fatti. Ija, illi kull min jaqla sa' 20.000, iġi etna' iddu minn 0 sa' 20.000. Ok? Dawnu numa jisom l-inqas il-li -li jaqlaw f'pajizna il faxxa li taqla lanqas. Dawg diġandom sa' 9.000. 0 dik tibqa. Kif jgħabżu 10.000 il-lum, sa 20.000 it taxxa taħħom titħollob bil 15 u 25%. il 15 u 25, bejn 10.000 u 20.000, nizzili l nizzillilom għal 10%. Min jgħabżu 20.000 ser jifranka aktar minn 1.000 euro fil-sena. ċser namlu b'dan? Taf xser namlu l b'dan? Mil-iħ. Il-kualita tal-ħajja il-level tal-eixin għal kull min jaqla sa' 20.000 euro. Jiena lija vera, din s tiswa 44 miljon fjom il flux Imma lija u ma' investiment fil-kualita tal-ħajja tal-nis, specialment tal-ħaddima, speċjalment tal-żajr. Ara kem jajdu, jgħidu ull-jax il partit laburista tal-ħaddima, danu l-partit vera tal-ħaddima.

Għasi, għasi, jisu partit taburissa, Borissa, jisu, jisu, għvern kważi tal-lemin f'dal-qasam, fettaħal-biznis, jivrindin. Jisu partit nazjonalista, inti rrittaj. U għallura ma jtazu għalli partit nazjonalista, in diversi places. Għas, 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 Dan program li nipprova ma nitkellimx għall-gallerija. Ġifieri qed nkun iktar preparat fil-mistoqsijiet. Qed ngħid li f'dal qasam inti ma tirrikonoxxix xi affarijiet positivi fl-economic planning ta' dal-gvern L-ekonomija żewġ difetti li naraw aħna inna nagħmluhom għal dawn l-aħħar snin. One. L-ekonomija jekk sejra b'saħħitha kemm aktar tmur b'saħħitha jekk l-affarijiet jitnaqfu u jimxu sew u flok per eżempju il-kontratti nkunu fu diġa minn ħajhodhom. uħodom. Għabel joħorġu, għasab għara għabel jiġu deċizi, sewa, immaġina ftit kuku kullħat jista' kompetit f'pajizna. it tieni kritika permettili. U it kritika l ekonomija u għadan. Illi ferba snin, Joseph Muscat maħolox settur ekonomiku ġdijt. Wieħed li ju wieħed tneħħi il kwistjoni tal-passaporti li mhux assaġġ s settur ekonomiku batt il-passaport li kien diġa u bdejt żvieħħu. Sawa, il-bqija setturi ekonomiċi bħal avjazzjoni, marittimu, financial services, gaming, farmaceutika, teknoloġija u informatika, xejn, xejn, jivallura għandek l-ekonomija għada ma t investiġ f-setturi ġodda la Joseph muskat ma milġdan, għana għedin najdu namlu zewċa farijiet. One, innatfu l tu nħol u setturi ġodda. Ok, ħanduru malajr uh, għaxan ħafna ħafna fejtiċtaqt n-semmi. Uh, Dil-kustjoni dil l-tawdex. L-iktar ovjament ħaġa li daqqet fil-medja kienet il-kwistjoni tal 10000 telef-grant tal-kopi. Un bat intijet mbattara, naraw. Infatti, saċħartu punt, il-programmi. Mille dak li spin tal-mbattara, ma naraw xejn. Nassigurak li spin jizisti fuq iż-żoċ naħat. Iġ-ġiviri, jisna iż-żoċ waċin meċin zidur u mana pal-issa. Dillaxar telef-grant. Tista tispiega fil-qosu ħafna. Mela, u xinu l-iskop? Xinu l-iskop? L-iskop ġivadan. Illum għawdex, waħeda mażmin qed tonqos il-popolazzjoni u saret kważi dar tal-anzjani. Aħna rridu il għawdex terġa' tuħu l-ħajja, li l-popolazzjoni terġa' tikber. U iva, allura qegħdin ngħidu ejja nagħtu inċentiv ċar biex nejnu l-popolazzjoni t-zdit. Kif? Kif? Qegħdin ngħidu ħan nagħtik inċentiv jekk inti tissettilja f'Għawdex ta' grant. Otja, ta' darba għal familja ta' 10.000. il tirtana għana u illi li nibbaġetjaw 3 miljoni fis sena din il-bicċa xol namluwa u bija nipruvaw nattiraw 300 fis sena il-li jow jistabbi li xo familja fawdex jow nkella għawċin jaj malta li jarġaw imorru għawdex. 3 miljoni fiss sena fuq medda ta' ħames snin tiswina 15 miljon u l-popolazzjoni ta' għawdeġ inżidua belfu family okay. unit. حد... 1500 family unit meta ta' il il-koppja għallura tiġi bajtu għandek 3000 li fisser inkunu zidna l-popolazzjoni ta' għawdeġ baxra fil-mija. Unkunu l-aktar importanti biddilna l-għawdeġ min gżira il-li għat gżira tal-anzjani għax xandi xaġa kontra l-azzjani għanzi nsalmilom. Imma, jemżon li għawdex terġa tiħu l-ħajja, l-ġdijt, u n-nis, jħossu illi għandhom futur li morru jħiexu faħdi. Għanzer, Bek, din l-skema, mux bi il sizzit popolazzjoni imma terġa tibda t ġenera l-għawdex, iċċaqla l-ekonomija faħdix. ħanżer l-ek mistuqsi joħra l-aħbarijiet, it-t-respondi kem malajr, Kif tiġi Kif tiġi Tordna il mistru l-ġdijt li tkun ovjament tazil tal ħawdex biex iżur l-isptar l-ġdijt tal tal-VGH, tal-Vitals Global, right, u jinforma l-isptar li jiġi rritornat il-gvern. Mm -hmm. Ili ma nisma diskors da dat-tip, minz minn Alfred Sant, jisa dil-ħagġa. Dil dil jistajkun li l-arranġamenti u ma ta' minn u jitt imma li jkun hemm kontrat ma kumpanija, stat u inti jettejt jenħam u reħm u dal-kontrat ħanqattaw ma taħsibx li jettibat messaċ ħazin jistajkun u investitori muċmilħħel u net, imma jistajkun jettibat messaċ ħazin l-dawli l-estibix investuq pa' le, għalix etnaħti l-ispiegazzjoni għalix, ħanamela l dinija Dini li għal-iktar proposta illi lawċin laqtitom f'album. L-iktar wahda. De fatti kif prezentajta jena l-reaction li kienem kienet enormi. Kien mux bis il-ħaddima li għadmu l-isptar ta' imman ki u ktar importanti il-nis lawċin, il-popolazzjoni ta' lawċin, illi huma irvellati fuq li fatt li Joseph Muscat għabdilom l-unika sbtar, l-unika sbtar li kienem fawdex, kien publiku, kien taħħom, ħadulom mi wara darhom u taħli il l-privat, li l li għatma kellu esperienza fi settur mediku. Irvellati, lawċin, u Iva, jina ħat, jien rrit li l-sbtar taħkom niħdu u nerġa irrespettivament mill-agreement iva. kontratuali ġveri. Insaqs l-avokat ġenerali u jisolvi għu forsi jibda jammel xaħġa. il kwistjoni li jiena t-nati id-direzzjoni politika. Dak l s-btar jirġa jisir, l jisir tal-awċin. Ta Naddu għal-ahvarietem, għabel xej şey, dejjem niproponu f-dil-klima ta-tensjoni ta kritika bejnietna, mbad nispera li kollo xaddi għara, ktip tal-ġema biex naqraw xaħġa mux fu il-politika. Jibqaw ma' la għara l-ahvarieti diskussjoni t-kompla ma' l-kaptu l-rezzjoni Simon Buzuttini. L-ktib tal-ġimma Malta a Brief History jati ħarsa lejn istorja mlewna ta' pajizna. Miktub minn Josef Essabela, dan il-ktib ummira tal-dawk li jati zuru pajizna l-ewel darba. Malta a Brief History jiprovdi rakkont komprensiv ta' kull periodu li sirijietna, u razzjonijiet li waslu biex il-nazzjon Malti, jisir dak li Dan il-ktib jinsa pal-beħ fil-ħuena ta' ulenin u huwa publikat minn bidijel. Għazja konta li b'għajtu maħna, maħna fil-studio, Dr. Samuel Buzutil, kap tal-oppozizjoni. Għan komplu fuq il-kussjoni il tal-proposti. Għan daħħal t-nej fl-imkien, għax tem maffarijiet l-impossibli u um m-punti oħra uh, li s-taqtin għajja. Maħdirin n-għarġu ktar? Ah, ma jiena xtaqt namel program fl-axħar, imma il-Broadcasting Authority. Daċidiet l-axħar ġurnata ma nitkelmux ma l-politiċi, ma nafx għal fej, il-ħamis, imma memx ta' għamel. Free child health care for child care, free child care għal kullħat, u ċilfiz allowance izduħ mit juro l-il kullħat. Jiena daw kolla u ma farid zbiħ, ġifiri, jimmuġet nejt li mu miċa farid zbiħ. Jiena n mistoqsijati għajja, f'dinja u f'soċieta palmita għana għallum li għaman għamilna għvanzi għanna mill klas enormi u għaxira li kull ħattin kollox bxej għem sezzjonijiet li ċertament għandum zon lajnuna imma e min jista min tajjeb, min nassolutament mandu bżon xej ta' għanna għanna u kollin xalsu t biex intuħ ċajdke bxej, trasport bxej, kollox bxej. Ġviri, dinja għas-soċieta li ma tamil differenza bejħat, ġviri, ek tara Ara, il-filosofija il politika ti din, il-li għanna nankunu ċittadini f-pajis, il-li naħdmu, inħalsu t-taxi, imma ċertu għaffariet importanti jajnek il-pajis l-istat fihom Tista t li toħodom, tista t li ma toħodomx. L-edukazzjoni l-ewel wahda, inti la teixaw u tħalla sit għandu jkollok id-dritt fil-filosofija tiegħi. Illi jkollok edukazzjoni għat-tfal tiegħek b'xejn mill-bidu sal-aħħar. U aħna issa minn tri qed inniżlu għal żieru. Mhux qed jien qed bħala parti mis-sistema edukattiva tagħna. Tu. Il-kwistjoni tas-saħħa. Saħħa u għalhekk fuq għawdex tant irrabjati n-nies. Aħna rridu wkoll ngħixu f'soċjetà Fejn jekin għala l-ekxaħħaġa, għalla ħarresqat, jinn, n-nhum minni, jek għalla ħarresqat, jinn għala li kanser U rritni x-kemoterapi, kolli biħiddar. Ekk għanna neħxu, dak tip ta' pajis. Għanna, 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 inti għanna, għanna, fejn inti inti irridu nejxu f-pajis, għax kustjoni ta' jien politikament kif inħossa. Mela edukazzjoni u saħħa jekk kinti l-għalek xin għalek għalmenu s-serraħ rasek il-li waqt li jinti marit, jew il-mara, jew il-raġel, jew il-ġenituri, jew it fall jimirdu, mux t finanzjarjament, t-tmur t-tallab il-community just fund. Le, jekk għandek il-kimoterapi għandat in għalek. Mux l-anzjani se sejvjer il-lumu u mux għedni provaw għaxħal bċaħat ta' imma l-lum pala stat ta' L-anzjani bil-kemmi laħu bil-pensjoni. U ma tiridu jistru ċertu medicini li mumiex bċejn, għaxan mħafna bċejn. Imma ċertu medicini li mumiex. mix. għedna għidu dawk il-medicini li l-anzjani, sa' kem tkun baj prescription, ovvjament, mux blad natu <coughs> għomlu bċejn. Ġifiri ġifiri il-filosofija politika tijaj biex il għedġa pil-misoqsija tijak ċertu <coughs> <coughs> għandhom ikunu available b'xejn, mhux għax jien nemmen li kollox b'xejn, żgur li ma nemminx. Jien nemmen fl-opportunità tan nies u jixtru huma li għandhom bżonn. Imma mhux fuq affarijiet bażiċi. Education, education u saħħa. Ftebna dak dik il-politika li jien nemmen fiha. Politika ta' ġustizzja sociali. Ma nasibx li inti l-unku wieħed li il-politiċi kollha mid-dera saru l littarment xempi

u ħafna drabi jistaqsi għalfieti ħalla 16 għal għaffariet li mux memżonnom. Imma eja nejt, eja nejdu li dinija il-pozizjoni tal-Parti U għet irrit, irrit, ovjament, jifemma u jacċetta, palma u għaffariet uħra. Inti u koll ħanerġana għal-żoċ għaffariet daqqax, għaw għis proposti u impossibli n-tkemmu u kollox, meternit il-lif, lif tat-għala, marbut mat-għala. Jizdiet għal-erba ġemat,

għanerġu nistaqsik l-affari l-istess mistoqsija. Billi l-gvernijajt jien il-differenza, dawġi jimmi taċċi ta' nis, taħseb li huwa sostenibli. Taħseb. Għara, jek inti temmen tassew f-pajis fejn l għaljanza bejn in nisa u rġil, inti trit it-triq miftuħa kompletament biex in nisa jitħlu fil-dinja ta' xoll, u dak il-pis, sejvjer, ma' nitħawx fuq ek l-employer, le, Jekk jad-deċizjoni tal-gvern, Illi jrid il-mara tidħol fil dinja tax-xogħol. Jekk hemm peace, jrid jirfa' il-politika soċjali. Il-politika soċjali jekk irrida l-gvern jekk jemmen fiha, mhux jitfaħħi farfara fuq ħadd jorru jkollu jħallas l-employer li mhux qed ngħid li nżidu berba' ġimgħatu jħallas l-employer. U hemm oħra is siklif Illum għandek sikleef qed ngħidu: is siklif għandek tkun tista' tużaħ meta anki tfal jimirdu, mux hemm ġenituri jinnafxi ġifiri għal x kelli u sa kibru. Imma meta jkunu ma jiflaħx, tġennen, ma, ma ta' xeħat edom. Okay. U trit t-tara kif ser ta' mela għandek s-sikli f-tijak, din proposta illi vera kelli feedback fuqa, t tajjeb immens. Għalix, il-ġenituri jafu xieġifiri, kif jieġennu, għallura jajdu, mela la jessa uffiċalment nistan s-siklif għajan, ki meta t-tfali, mirdu. Dġa ħafna minn dill aċċettazzjoni muġan eħli li meta t-tfali. l meta jkollok ċerti negotzi, dġa jħċetaw il-fat li jek maħmħat id-dar, xaħti ġu għatmaħi. Imma l-lum jgħamlu kif ta' finti, jisom għet għet li jajdu Ministerstvo ovvjament li bordijiet 50 fil-mija jkunu nisa. Radikali jew sabiħa. Jiena infatti propost toħra li saret hemm naħa tal-Parti Laburista jekk misir żbal il-bieraħ. Jekk misir żbal il-bieraħ qed nitħawad jekk mhux il-bieraħ jew il illum jew il-bieraħ ħula għax tant tant qed tagħmlu affarijiet li qed iżommuna nqumu nqumu bil-kikka ta' kafe nħarsu lejn Joseph Muscat sar il-Busuttin. Imma imma lili minn dak kollu. 50% jridu jkunu nisa. Hemm proposta u kolli fil-programmi kurrenti jirudu nġibbu n-nisa. U jekk memx nisa. Jibba għandi xej kontra n-nisa. U jekk memx nisa. kif xkif sa nimlu għal-bordijiet? Għetti bis-serjet, għetti s-sassin. Għetti nistaqsik, għetti nistaqsik, kun majjar U jekk ma s nisa. Kif se timla bin-nisa? Skuzi, kull rispet, il-parlament. Ġivrin ti għattiet li meċ problema għan nisa biex s-sib nisa. Tantem problema li u għalek li jenirritna għamel din il-mizura. Għalek jenirritna għan neġu f-pajis fej nofsi l-popolazzjoni ija nisa. Imma minħabba il-tradizjoni ta' il-mentalità taħna sissa, il-nisa ma' waslux fl-ola livelli, mela jħeħtieċ namlu dik l-imbuttatura meħtieġa biex jaslu. Mux għax ma' nisa, mux għax ma' nisa kapaċi, awka nisa kapaci s-sir, li konsidra li kunem fazi li t fuq medda ta' ħames snin namel metz li fuq meta taħme nibda l-owel, 30%, 40%, ma 50%. il-mirakli, ma nafxek temmix fil-mirakli, ma mirakli ma jisiru xafna drabi, mux Iva, il-ridu namluwa. Il-ridu namluwa. eżempju tika zempju, fejn għamil ta kabinet tiegħi 10 fiħ, ħamsa nisa, 5 rġil. fil partit nazjonalista, biddinna r-regoli, bix jkun jkunem l-elezzjoniet, għallin zidu n-nisa, l-elezzjoniet ikunu, disa rġil li ġi u u disa nisa. Ta' fġġara me ta' Zdidu l-kandidati nisa. Ok. Zdidu l-kandidati. Iġvi, meta' int tiftħilom il-bib, nisa. Jimxu, jaddu, javvanzaw u kapaxi l kumpens. Proposta uħra li jt ija il-kumpens għall-art espropriata. Umbat komplutejdu, t-ġimħalsa mux bil-prezzijiet ta' dari, bil-prezzijiet tal lum il orti diġa għedha ta' bil-għaj, ta' ġifiri. Ġifiri, naf, ma ġifiri, jek diġa għed t sir u da' jena l-mistoqsijati għajja jisu għaw dal l-atteġġament mill-partiti politiċi, mill-partiti laburista u l-partiti nazjonalista. Li bux għet jikkalkulaw li fl-axħar mill-axħar, ikta ma jħroċ flus, daw ħelġi mit ta' n-nis. Di mux L-ammont ta' flus li huwa dovut tal-gvern, so ta' gvernijiet deċiżjoni ta' gvernijiet laburisti ta' sabajijiet, ta' gvernijiet nazjonisti ta' Tmeninijiet u t-designijiet u tal-lum huwa enormi. Ħanajlek savjer: il bira il-qajt ma' wieħed illi qalli illi l-art tal-familja tiegħu għax ma kiditx tiegħu imma we'a' illa li ttieħdet minn 1966. jġifiri minn gvern nazjonalista ta dak iż 1996. Mela wara hemm gvern laburista. Gvernijiet nazjonalisti, gvernijiet laboristi, gvernijiet nazjonalisti, issa l-Gvern laboristi, u dan għandu ħalax 51 years. Kem ddum din l-inġustizja? Ok. Jien etnajt jieħtieġ li din l-inġustizja pajizna l-indirizzawa. Jien għalija li gvern ikun hemmhekk biex iwettaq ġustizzja issix kwistjoni ta' korruzzjoni, immix kwistjoni wkoll li ħadulek l-art tal-familja tiegħek, jeħtieġ il ssir. U mux il-ġustizja għaxem il-flus biex tħallasa. Allora ma s-teġ ġustizja. Ok, pensionijiet, pensionanti, jenataw kontribuzzjoni ta' 200 euro aktar fi xxar xar me xuf Iva, iva. Palissa jem del-kompetizzjoni bej partij nazjonalista u partij laborista l-iktar il-pensionanti u għaw minnu li għal zmin twil il l issa zidu u kull issa tiwet li nzidu l iktar. Mux għat nejt li imma, again, il-missoqsija repetitiva tijej, da sostenibli, sostenibli. Għara, wasalna fi zmin, fejn irridu indirizzaw il-level tal-eċin tal-anzjani, jinnihum il-ġenituri tiegħi. Għara li missieri għamil ħajtu kolla jahdem, daq skelb, jiexu pensjoni tat-memmija nispera li ma jiddejqux li qed ngħidha, imma dik il verita u maw hawn eluf kbar. Ma naħsibx li. Ma jlaqqux pensjoni ta' tmemmija, ma jlaqqux. Jiddispjaċini, umiljanti. Nistgħu nibgħu sejr hekk. Mela aħna rridu nibdew nżidhom iva l U wara kollox hekk il-pajjiż sejjer tajjeb. Ejja nqas fuq il-ġid. Jien dak li qed ngħid biss. Jiena nemmen sejjer mhux f'ekonomija b'saħħitha, mhux biżejjed. Biex vera ekonomija tkun b'saħħitha, trittkun ekonomija għannis għal-pensionanti, għal-ħaddim għal-20,000, għal-self-employed, għal-negozji izzar, għal żajr għal żajr illi l-lum iħat ibati. Għar, għax nemmen, f-soċċeta, fejn, min għandu bżor lajnuna, trittajnu, jieġi firi, eħja nimxu l-qoddim, kif għat namlu, kif irridu nkomplu namlu, jekk inneħu l-ħmiċ li għaw, imma, ejja nejnu l-minna du l u koll. Għallura, Iva, Anki biex l-l-anzjani li għal 75 inħajru għom jibqaw fiddar najdu dawk li jibqaw fiddar dar flokter 100 fis sena natu għom 500 fis sena din l-ella għun anzjani li s li jinti. U jekkem il-kopja, it li juma jitħalsu. So, għaj għandek 500 u 500. biex bekk, għanki juma jibqaw jiexu f'darom. Kem jista jikun jirrit namil lom iktar faċ li li għodu f'darom. U jekk jisirek, sejvjer, il-gvern jifranka xeba flus mill-li kiku f'djar tal-anzjani. Għifiri, kważi dan investimentu l-gvern ser jifranka. Bih, għallix ixmet tal-anzjani jisbitċaw f'dar tal-anzjani, għan bat li spejjes jisplodi. Għan kompli diskussjoni fuq di il-kwissjoni tal issues li marbutin mal-LGBT, mal gays mal-kwistjoni tal gays F'daqqa ta' kullħat u għafavur gay marriage. Il-missosijati għaj li lek, miex fuq perċazzjoni, miex fuq da, sabjem til erba s meta kienem il-kwistjoni tal-Unjoni ċivili, astenna u kienem da' xejta rabja, għetinkun kaut fi klimi, mill-lobi tal gays Inti taħseb li kapaċi ti konvinċi il-gay lobby li jgħati l-fiduċa l-partin salista? Mod speċjali fil-konfront anka tal-prezenza teċerti nis li huma kienu marufin. Sa ma nafxek z mizzimel u għamlu pal San Pawlu ta' Emma pal ġożi Muskat li kienu pittos marufin għal kommenti omofobiċi. Nis li ċertament kienu kritikati minn kulħat. Taħseb li tista' tirbaħ il-Gay Lobby. Din hi mlala għalix importanti li nindirizza u grazzi tal-li ċan, Sara. Fuq naħa waħda sejvir għandek din is-sitwazzjoni li l-Partit Nazzjonalista Kaškar saqajh fuq id-drittijiet tal-persuni tal-LGBTI. Dik nirrikonoxxija. Fuq naħa l-oħra, għandek lil Joseph Muscat illi uża, sfrutta u abbuża għal voti mid-drittijiet tal-LGBTI. għandek dawn is-sitwajiet. Jiena Ejja waqfu għadi. Ejja nirrikonoxxu illi l-komunità LGBTI hija parti mis-soċjetà tagħna ugwali daqsna. U ejja ma nibqgħux din lix u tiġi sfruttata. U allura la darba fuq naħa waħda għandek il-PN li- kien kaxkar saqajh u fuq l-oħra għandek dan il-li sfaċċat li jisfrutta l nies u jużom għal-voti Joseph Muscat. Jinaqt, għat, namlu pass. U l-pass l-Unjoni ċivili li għanna l diġa jatik l-istess drittijiet. L-istess drittijiet ta' zwieċ, ma li jansajħu l U fil-programm elettorali. indaħħal Iva impenn illi jahna indaħlu għallura izbiġi għal-persuni tal-istessess. Faċli, faċli għal-partit nazjonalista le. Iman il U li man dubju. Meta niġu għall-approvazzjoni il diħla tal-programm elettorali illi jien rrit l-din tkun fija, dubju il-li seri kolli l-appoċ tal-partijt nazjonalista għalix il-lun kulħat jirrikonoċi li dini kustjoni li jattiċ l qua u ma nipqawx nħal. Ma metħu kuskat jisfrutta l-vot. Ma ħafna nafħafna mux bissa xina daċxej etniċiħ mux għazin u il-li naseb fil-politika nosserva l-politika l-zmin tuħil. il nafħafna deputati parlamentari nazjonalisti, nafħafna nazjonalisti li huma kontra. U l li ma jitkelmuċ kontra, Ija li għandhom lealtà lejn il-KAP, lealtà lejn il-Partit. Ma jemx u dinja l-istess kull-rispet situazzjoni fil-Partit Laburista. Meta jnni ġu għalda tibta farijiet, ħafna drabi, jieġu mponuti fuq il-membri, jnti tix konxu li fil-Partit Nazjonalista. Jnna jtna għamil mistoqsijiet, mux jtna u ma ta'f tafx taħs fuq l-kej il-li ija li ħafna drabi il-kapijiet -il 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 il-mexxija jimponu fuq il partitari taħħum, fuq il-delegati taħħum, fuq il-konsillera taħħum u dawriti jibbelaw u jimxu wara il-mexxija u il-kap. ħana il-lek, inti zammejt minem kontra jew ja jista' kontra. hemm fakrek u kol, il-li ħana deputat parlamentari li ju għej, ħana na sindki li ju ma għej, ħana għanna vici sindki u konsillera il-jumma għej, għana nativisti fil partit kul-jum fil Muxa il-dajte. Il-jumma għej, għallu bħalma għandek nis il-li fuq għej marriage għandhom ċertu eddeja il-li għahjar le, għandek li soħrajn, għanki fil-partijt nazjonalista, il-jumma favur. Tawa, issa, bejdaw iż-żewx naħat, jiva jiena għal-kap il-lum, etnajt fil-femati għaj anki għalli xin bnidem nirrikonoxxi l-ugwaljanza anki ta' personi LGBTI u l-komunita LGBTI jafu li etnajt il-verita għax ilom jafu ilhom jafu li jini l-inni il partit nazjonalista li fuq din il-materja jitċaqla issa jinkab responsabilta fuqi u għat il partit u jinnna l nis li għat dubji fuq din il-ħaġa illi fl-imkien nirrikonoxxu illi dini soċieta il-li u rridu nirriflettu il-politika għas-soċieta li nejxu fija fejn kull għandu jieġi stmat l-istess. Ora, għaniġu għal-affariet iktar mundani u inqas serji mil-proposti. Li jovjom men matul daw l-ħames o għodun min implementom ma mprintun xo jo kifim implementu. Eħnit kemmu fuq marlin farruċ li ċertament ija attrazioni al media, di una persona sboccata, con certe emozioni, questa è quella che mi ha fatto riuscire a riservare la paritarca, nel senso che la persona che è stata deputata da che è stata indipendente, krejat il-Partit Demokratiku u issa em il-Partit Demokratiku mal-Partenzjonista pala Forza Nazjonali. Ma jistajkun li marlin faruġa tispicċa tnaffar dak il-vot laburista li seta ġi mal-Partenzjonista, jistajkun li l-mod kifet taġiċi tnaffru jissa setaħid li le, ma jistajkun li l-atteġament taħħa tnaffar il-vot laburista. Għanaj li kif naħse bħajin sejver, jien bumilta. Illi l-isfida li għandna għoddimna fit-Tleta ta' Junju tant li jikbar minni jgbar u ukoll il partit Nazzjonalista, li inti taf daqssi minn fejn beda. bil-fors għad tisma għad irrid ninfetaħ għal nies oħrajn. Iva, anke għall partit oħrajn. Marlin Farrugia minħabba dak li ġara ġiet eletta ma' Joseph Muscat u um mbattel 15 ma' felħit aktar: jiena nara bħala persuna ġenwina ħafna li temmen f'dak li qed Tista' fl-imkien nel din l-sfida. Dak li nemmen jena, terġa, din sejver ija, il-tip ta' politika il-li jien nemmen fija. Il-tip ta' politika li nemmen fija, miex il-tip ta' politika fej jien najt kollox, niddet ta' kollox. Il-tip ta' politika li nemmen fija jien, miex il-politika tal-firda, ma' l-politika tal-ftajim tal u kif namel ftejim, għadna kif nsemmu l-kwistjoni ta' zwiġ bejn persuni tal-istessess internament noħlo ftejim bejn il-partit tiegħi, għan kima partit tijohra bħal partit demokratiku lest namel l-istess u għallura biex uweġa bil-bisoqsija tijak jina nemmen illi il-fat li għahna forza nazjonali fil-imkin sertejn mux naqas biex minu laburist jajt għara jimma nirnexxilix għal-partit Nazzjonalista imma l-il-marlin nasal. <laughs> lil l-gott fri li sa ġima kien il-web il ta' Joseph Muscat Lil l-gott fri farruġa jilek kapaċi okay. il illi namelek u bekk, bekk jirna xilna nelbu din li sfida li miex sfida bejn Simon Buzzutti jen u uh, Joseph Muscat u jien ija sfida

lan azbis marli ma għandi u tajdli biex jinnni ġimijak, tittamilni ministru, jew tittamilni jekk, jew tittamilni jekk, le. imma li namil jienu, għan, rikonoxi illi jien inkun jgħatem bis-saxħa taħħom u mux narmijom kif jgħamil Joseph Muscat. U t-tini, jiva għalix le, nara kif il-kontribut taħħom fa jistgħu jistaw ikomplu Ok, f'elezzjoni f'kampanjiet orali ikollok nis li jkunu u iktar zbukati mqarbin minnħatti uħor. U Wieħed minn -min nis mqarbin, mqarbin f'sens uh, serju u xukultantin as-serju u għasalvu malija li uża deskrizzjonijiet uh, piuttos esagerati. Jena jek nġiju nejle kif imnej, sajn bużutili u Adolf Hitler, murħol xaregu ġibizzajt kif nisbitċa fuq xie blog jow ma nafx xie ma ma lija. Ma li għet jesaġira meta' ta' jiddiskrivi mill muskat pala Hitler jow urdina. Għivir ma taħsibx li dawnu ma farajt li noton. Noton fil-politika. Għara, salvu ma <politiqa> lija juza klim il-li jena muġbis għat ma nuzaħ u muġ ser nuzaħ imma tal-li juwa klim il-li ma naħbilx miħaw. Imma. Nifem il-rabja tijaw Nifhem għalix salvu Mallia jitkellem għax vera jħossu tradut. Jima votajt li Joseph Muscat fl-2013, imma salvu Malja, ivutalu. U lum ta f'xejt ufabux hekk. Illum ta' xjajt, salvom Mallia, tantu rrabjat illi jitkellem dak il-mod hemm min jasprimi ruħu ruħi ruħu bħali, b'ċertu kalma min jirrabja

ħafna, il-pajizna ġabuħf din il-situazzjoni, Iva, u għed illi tider il-li jena rrabjat, ovvjament rrabjat jajman. Ok, miħiex, għafħal sal-buman. l-inna erba minuti, u s-taqt l-inna mistoqsijiet li għuma importanti u mux frifoli. Inti għed, kumissartu polizija u dada, min il-min set biddel? Ġvjir l-avukat ġrina set biddlu? min u mannis li set biddel Zgur jekk kitla sajem bożutil, sej se tbiddilhom żgur. Min huma dawn in Ara ċertament il-Kummissarju tal-Pulizija x'dik hija xi ħaġa qawwa. dik ma' U diġà L-Avukat Ġenerali maċ li ser inbidlu jien għaliex il-pożizzjoni tiegħu hija protetta. Ġifri l-Avukat Ġenerali biex neħħieħ hemm bżonn żewġ terzi tal-Kamra. Jina maċ il-kritika tijaj l-Avukat Ġenerali kienet illi naqas mill-li għamel U vera naqas. U vera naqas. Imma maċ li ħan Zgur, kif nista' neħħieħ? Hemm xi soħra li li qegħdin fuq il-. Ma' Man hit list, ma' maħem nis li taħseb li mandom xibqo fil-kariga taħħom. Sejvjer, aħna rridu fil-tlita taħġunju. Indahlu gvern, illi jkun gvern taħda. Gvern illi jiprofa jara, mux fej ma naqbilx xmijak, fej naqbel mijak, u li jahdem maħnis. U għovja, illi jemċertu nis pal komissarju tal-Polizija, li ma tistax taħdem maħħom, jew bijom, għalix diġa naqsu b-mod gravi l-pajis pero l-attitudni ti għaj, mux li nitla biex ma naħdimx ma n-nis, jina nemmen, li f'dal pajis kull għandu jkollu sem, mux minu nazjonalist bis, anki minu laburist, anki minu tal partit demokratiku, u dak li għet namel, dak li għet namel. il-forza nazjonali twildet b'dan l-animu, b'dan il oh. ħsif Jina Fadalli, li zoġ mistoqsijiet osra, uh, osra u risposti osra. Għadam li għbar problemi kienet li kull darba li l gvern għverni ġdijt innistijaw. Anka jkun hemm ministru tal-istess partit ipoġġi nnistiegħu u jnej ta' xi Jekk jitla sami Buzuttilu jsir Prim-Ministru. Inti se tirrepeti dak li jagħmlu il-Prim-Ministru kollha ta' Malta u timla l-bordijiet kollha bid nistijak il-boys and girls, u tneħħi l kulħadd? Le, ma nirrepetix dak Objament, nis li żball. Ovvjament ċertu nies bħal-Kummissarju tal-Pulizija jien il ħadd nappunta Nis fċertu karigi bżewċ terzi. Dik mill ewwel tintika, illi rritqabil ma l-oppozizjoni biex nappuntom, Sakemm menn biddel il-Kostituzjoni biex dan ikun jistaj sir, ovvjament li nħanaqbat biddel mill ewwel ġurnata tal komissarju tal pulizija ma t-tini s-tort namelek, imma fejn għandek dak il-ċans li jinti d-dħal nisġodda, d-dħal ġem ġdit, bizbissadna li fil-bordijiet pubbliċi ser ikunem nofs il-membri nisa bil-fors ser ikunem ġem nisġodda, imma niprova niftaħ l-pajis. Mux dajem klikka ta' erba minn taħt gvern u anki taħt iħor. Ejja niftuh: Sejvjer, nassigur. ħafna għafna weġġat. Mux għatifu għafek, għax il problema taħin. Għaw għafna weġġat, nis l-xurxin, klim zejjet, tensjonijiet, għaffariet ħerġim il passat jisna xipajis maqsum fin-nofs. Jek tiġi u s-Sir Ministru. Kif se tirkonċilja d-situazzjoni? Intu kollu zajt klimi bes fil-konfront ta' ħafna nis. Kif se tirkonċilja innis u tidolom da' għanna bżon imbidlu l paġna Kif se tamela? Namel kif għamela difene Li sappa jisim farrak, maqsum kompletament u għaqqat li l kulħat Jinn nemmen fil-politika tal-aqda, mux fil-politika tal-firda. Jina nemmen fil-politika tal-ftejn, tal-konsens. Dak diġa etnamlu mill mill oppozizjoni

Għet jidu lek, have a kitkat, have a break, wara għal-elezzjoni, u Kristina, ovjament, għanda voċa mill VIP, nir-ingazzjak. nir għanka tal-fat li li għacċettajt li t-rispondi mis-sosijiet, minn kelli xikultant konda xej aggressiv. Kunu maħna il d diħla, il-Prim-Ministru fej u koll niprofaw jem poġuru dhaq mis-sosijiet li jintu me telespiratura t t tal ekstra nar-l-ħamis fil Il-karazzru favorit ta' Dr. Simon Busutil huwa Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can spins a web any size. Can't you feet Just like guys out, Here comes a spider-man! Is he strong? Listen, bud. He's got radioactive blood. Can he swing from a thread? Take a look overhead. Hey there, there goes a Spider Man. In the chill of night, at the scene of a crime, like a streak of light, he arrives just in time. Spider Man, Spider Man, friendly neighborhood Spider Man, welcome back. He's ignored. Action is his reward to him. Life is a great big up. Wherever there's a pain, up, you'll find a Spider-Man.